Fiż-żona industrijali ta' Ħalfar il-Prim Ministru Robert Abela inawgura fabbrika ġdida ta' investituri Maltin li espandow bl-operat tagħhom u jipprovdu prodotti importanti anke fi proġetti infrastrutturali maġġuri. Il-kumpanija Endel Enterprise kabret il-ħidma tagħha fej grazzi għal dan l-investiment imxiet mill-fabbrika li kellha għal oħra bi spazju ġdid ta' 4000 metru kwadru. Dan l-investiment fil-fabbrika l-ġdida jisboq 2.6 miljun euro u jikkumplimenta investimenti ieħor li sar mill-kumpanija f'makkinarju ġdid. L-investiment sar ukoll bl-għajnuna ta' skemi ta' appoġġ tal-Malta Enterprise u indis tat l-allokazzjoni tal-art fejn imbniet il-fabbrika l-ġdida biżwit dik ta' qabel. F'indirizz li għamel il-Prim Ministru Robert Abela innota kif din il-kumpanija li ifdata ukoll bi proġetti infrastrutturali f'pajjiżna bdiet b'negozju tal-familja self-employed u llum tħaddem in-nies u espandiet saq li negozji bħal dawn huma s-sinsla tal-ekonomija ta' pajjiżna u għalhekk ħaqhom kull appoġġ. Il-Prim Ministru innota kif aktar investiment ta' kwalità qed isir f'pajjiżna. Hawn Dr. Abela irrefera għall-istrateġija tal-Malta Enterprise li qed tiffoka fuq appoġġ lill-investituri li jagħtu aktar kwalità milli kwantità. Fil-fatt huwa ħabbar kif bejn l-2022 u l-2024 il-Malta Enterprise approvat investimenti ta' investituri Maltin li laħqu il-132 miljun euro u li huma ta' kwalità. Il-Prim Ministru sostna li l-investitur Malti huwa ħolqa importanti fil-ħolqien ta' karriri ta' kwalità għaż-żgħażagħ. Min-naħa tiegħu id-Direttur Maniġerjali ta' Endel Enterprises Joseph Camilleri ringrazzja lill-Gvern tal-appoġġ u l-fiduċja fl-investiment li wettqet il-kumpanija u spjega kif it-taħriġ kontinwu fil-ħaddiema jibqa' pedina importanti fis-suċċess tal-kumpanija. Qabel inawgurazzjoni ta' dan l-investiment, il-Prim Ministru żar il-fabbrika u ra il-makkinarju ġdid u l-operat tal-kumpanija. Hawnhekk ra wkoll struttura li qed tinħaddem għal proġett maġġuri tal-Imsida Creek.